Ir-residenti jinsabu urtati għal fatt li l-gvern ser jgħaddi romblu minn fuq il-Misidjani kollha, dan b'reazzjoni għad-deċiżjoni ta' Infrastructure Malta li tkompli għaddejja bil-pjanijiet ta' flyover fil-qalba tal-imsida minkejja l-oġġezzjonijiet tal-Kunsill u l-istess residenti. Il-kap eżekuttiv il-ġdid ta' Infrastructure Malta Steven Lul sostna li xogħlijiet ser jibdew kif skedat mill-ewwel ġimgħa ta' Novembru bil-proġett suppostijiet lesta fl-2027. Iżda dan il-klim sabiħ donnu ftit li xejn qed jimpressjona l-residenti li ser jispiċċaw bi flyover għolja madwar 3 solari u li ser tordhom iċ-ċentru tal-lokalità. Naħseb li mista tkun sabiħa għax jiġu l-livell mal-bini. Hawnhekk il-burru mhix għoli, allura ħejġi jikraħ għalija jiena hekk. Ħajkun hawn disaswa, sajlek jiena. Ħajfottu hawn il-garden hawn ta' qudiemna triġejjek. Imma biex magħha. Fis-sens li mhux li ma naqbilx, għax il-flyover sa tkun ta' ġid. Imma l-imsejda mista tibqa' kif inhi, ovvjament. X'inhu l-priorities fil-ħajja? Li nirranġaw dak, konna star ieħor b'40 miljun, l-ewwel nagħmlu proġett. Meta kollox għaddej u l-pjazza dak bil-madum għadu kif sar hawnhekk ġiet nfarku li hawn. Kieku ma ssirx ikun aħjar, żgur. Aħna noqogħdu l-bot minn hawnhekk, ma dawk li ħajkunu hemm ħajbatu naqraw, ħajgħaddu l-karozzi minn fuqhom. Il-problema huwa sakemm jitlesta l-alternattiva tat-traffiku sa jiġri peress li hija arterja prinċipali. Ma nafx, jena li 40 sena u issa naraw, jekk xi tagħmel ġejt jew lew. Jekk titkerraħ l-imsejda, titta x'għamilha. Is-Sindku Nazzjonalista tal-Imsida Charles Selvaġġi fisser kif il-Kunsill talab laqgħa urġenti mal-Ministru Chris Bonnet dwar din il-kwistjoni kontroversjali għalkemm huwa evidenti li l-Prim Ministru jrid jibqa' dej bil-pjan tal-Gvern. Il-Kunsill Lokali tal-Imsida kulħadd jaf ħadna vot ġimgħat ilu fuq mozzjoni, il-pożizzjoni hija ċara favur il-Misidjani. U għalhekk aħna qed ngħidu li għal flyover. Favur il-proġett kollu, il-pija tal-proġett, ġifieri l-spazju apert m'għandniex problema hemmhekk. Imma l-flyover konna dejjem fil-fatt bir-riserva, il-flyover mhijiex xi ħaġa li għandek tagħmel f'nofs raħal l-ewwel qabel kollox, it-tieni ħaġa ħanatih informazzjoni kollha li forsi m'għanduxu x'ġara f'daw is-snin. Għax forsi l-informazzjoni mhix korretta waslet x'għandu u wkoll bħala Ministru huwa pjuttost ġdid ma għandna x'taqsam di, u allura aħna ħammorru ħanitkellmu għan-nom tal-Misidjani u mbagħad tal-Gvern jekk jisma' xogħli il-karba tal-Misidjani. Għalkemm il-Kunsill Lokali tal-Imsida huwa favur dan il-proġett, il-Kunsill flimkien ma' residenti urew tħassib kbir għal flyover innifisha e kif iż-żona ta' fejn il-Knisja ser tispiċċa f'gata bil-flyover li ser tkun qed tgħaddi minn nofs din l-istess żona. Apparti minn hekk dokumenti li għandu f'idejh dan l-istazzjon jikkonfermaw li l-għoli tal-flyover ser tola madwar 3 solari u għalhekk il-proġett ser jiġi aktar massiċċ minn dak li kien propost oriġinarjament.